Skont Roberta Bela sptar ġdid, skont Ġotjena Bela Unit, konferma il-konfużjoni li qed tirrenja bħalissa fil-Labor fl-aħħar tat-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali. Il-Partit Laborista baqa' ankrat f'kampanja ta' paniku hekk kif Roberta Bela u Ġotjena Bela lanqas huma jaqblu sempliċiment dwar fejn se tkun qed tingħata l-kura akuta tas-saħħa mentali. Tantu hekk illi meta Ġotjena Bela kien mistoqsi dwar is-sodod allokati għas-saħħa mentali f'Mater Dei, Ġotjena Bela ddikjara li dawn is-sodod se jsiru f'unit u mhux sptar. Kemm ħajkunu qed isiru kmamar u sodod brabta mal-wards tal-mental health li ħajsir f'Mater Dei u tikkonferma li ħajkun fuq nata l-administration block? Le, l-unit ta' psikjatrija akutu parti mit-tender li ġimalu melux u l-location tiegħu hija bis-swit l-emerġenza fuq l-MAU wards. Intant, Net News ipprova jistaqsi wkoll dwar l-artistic impressions tal-pjan li preżenta Labor f'din il-kampanja brabta mal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u St. Luke's, fejn tant kien skomdu jwieġeb li saħansitra l-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon ġew imwaqfa milli jsaqsu mit-tim tiegħu. Brabta mal-artistic impressions li tajtna, hija ma dort fuq il-wan so tidutuni ċans. Brabta mal-artistic impressions, kif tista' tkun kredibbli jekk urejtna simili ħafna ta' Vital? Isma ma waqafni biex jisaqsu l-wan ta' ħatin ċans. Kellek ċans tagħmel mistoqsijiet. Imma jekk dortu fuq il-wan jaħasra. Xan u jiġbek. Naħseb innu rajt. Isma' qed inkunu vera respectful ta' ma naħsibx li m'hemmx għalfejn. Thank you. Issa nista' nsaqsi fuq l-artistic impressions. Kien hemm mistoqsijiet u Iwa tajjeb, imma huma simili ħafna ta' Vitals, kif inti kredibbli fuq hekk? Dan fil-waqt illi ħarab jiġri sabiex jevita l-mistoqsijiet.